Merħba tfal, nilqakom għal storja oħra. Il-ktieb li għażilt illum jismu Familja għal Sem. Dan il-ktieb kitbitu l-awtriċi Eleanor Patch u d-disini għamlithom Janet Vella. Il-ktieb ġie ppubblikat minn Gutenberg Press. Il-ħarsetta tgħidilna hekk. Iċ-kejken Sam infiret minn ommu. Tgħid għaliex? Tajt isib lil xi ħadd li jħobbu? Ejjew naqraw l-istorja tfal. Kienet ġurnata sajfija. Sem uħutu l-ġriewi żgħar kienu qed jilagħbu fl-għalqa. Kienet għalqa imwarba. F'im minnhom Sem sab ruħu ġo kaxxa. Sid Sem kellu ħafna ġriewi u għalhekk iddeċieda li jagħti xi ftit minnhom għall-odazzjoni. Sem kien kelb sabiħ ħafna. Sem sab ruħu f'idejn tifel żgħir. It-tifel ħa gost li ġanni taħ kelb sabiħ biex iżommu. Sem ħaseb li dak se jkun il-papà issa u beda jifraħ. Meta dalam, it-tifel iż-żgħar telaq u Sem sab ruħu waħdu ma' Ġanni. Ġanni ħallih idur ftit max-xatt. Hemmhekk lemħitu Lora u għalkemm diġà kellha kelb u 3 tiqtates, Lora ħaditu id-dar għand omma. Lora tata rasa meta rat il-kelb, kien maħmuġ u kellu bżonn ħasla tajba qabel ma jsir parti mill-familja. Lora u omma taw banju lill-kelb. Issa kien qabdu l-ġruħ ukoll u wara ħasla xampu tajba Sem batta l-iskutella li sab qudiemu. Wara xorob l-ilma u mar dritt għal fuq il-kutra. Sem beda jimmissja lill-ommu u lill-ħutu. Għall-ewwel beda jibki. Iżda Lora geżbritu ġo xugaman u raqditu magħha. Sem issa nduna li dik kienet se tkun il-ħajja l-ġdida tiegħu. Lora kienet tħobbu ħafna u kienet toħorġu tixtrilu l-ġugarelli, tieħdu għand il-veterinarju u fuq kollox tixtrilu l-itjeb ikel li ssib. Sem issa kien sar parti minn familja. Sem tallem ħafna wkoll. Biex jieħu gallettina kellu jobdi. Xogħlu kien li jferraħ lil kulħadd u kulħadd kien jifraħ b'Sem tafux. U hekk ġejna fit-tmiem ta' din l-istorja. Issa tfal ħanistaqsikom ftit mistoqsijiet u waraw jirnexxilkomx twiġbuhom. Numru 1. Fejn twieled Sem? Numru 2. Għaliex trid jagħti xi klieb Ġanni? Numru 3. Min ħa lill-kelb id-dar? Numru 4. Għaliex ma sabitx minnu sidu? U numru 5. Kif taħseb li trid tieħu ħsieb kelb? Grazzi tfal, saħħa!